Kien sena ilu meta The Briefcase Man beda jidher fuq diversi pjattaformi ta' midja soċjali, idur bil-bagalja u jqassam il-flus lil min derlu li kien fil-bżonn. Matul din is-sena rnexxielu jżomm l-identità tiegħu moħbija bl-użu ta' maskla. Ftit tal-jiem ilu il-pulizija waqfuh minħabba li dan kien illegali u kien għalhekk li t-tnejn fil-għaxija żvela wiċċu bħala Gabriel Tonna li għandu 23 sena. TVM News iltaqa' ma' Gabriel u spjega l-ħsieb wara l-karattru ta' The Briefcase Man. Meta kont iżgħar ma kontx daqshekk fortunat finanzjament u niftakarlhom il-missieri jgħalmuni li kull euro tagħmel differenza u dejjem kelli dal-ħsieb il-qudiem la jkolli l-ġob tiegħi jekk inkun nista' ngħin in-nies. Spjega kif il-briefcase kien ikollu madwar 400 euro u qalilna minn fejn kien iġib dawn il-flus. Il-flus kienu sponsored u wkoll ħriġt mill-booth, jekk tara l-videos tara li l-videos kienu reklami, ħafna nies jaħsbu dawn ma' flus maħmuġin, dawn fejn tiġibhom il-flus. Dan huwa xejn, dawn huma flus notfa li ħdim tal-jom jiena u l-sponsors tiegħi. Stqar li bħala Briefcase Man sab ukoll minn iżabilħu u jajru. Saħansitra kien hemm anke beżaq li fuq il-maskla. Ġifieri anke konna tellajna filmat ta' xi ħadd li beżaq fuq il-maskla. Jien personalment din nużaħħa biss bħala enerġija biex nibqa' għaddej, il-fatt li hemm xi ħadd qed jipprova jwaqqa' xi ħaġa li qed nagħmel jien juri biss li hija xi ħaġa tajba. Gabriel qal li meta waqfuh il-pulizija jirrikonoxxi li kien tort tiegħu li ma kienx konformi mal-liġi, iżda stqar li l-istorja tiegħu se tkompli. Hemm xi ħaġa li n-nies saqsu huwa issa x'ħajġri, il-kapitlu ngħalaq, però dan ma jaqafxaw, ma nistax ngħid ħafna, però nhar l-erba' fis-7 ta' flaxija ser joħroġ l-ewwel video tal-Briefcase Man mingħajr il-maskla fuq TikTok, Facebook u Instagram @TheBriefcaseMan. Gabriel qal il-ħolma tiegħu hi li bil-midja soċjali li tant iħobb u li salvatlu ħajtu juża biex jiżra il-ġid f'ħadd ieħor.